Il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Toma qed ikompli juri sinjali ta' titjib f'saħħtu iżda għadu ferm il-bot milli jirkupra u jkun f'kundizzjoni kif kien qabel weġġa lilu nnifsu. Nhar il-ġimgħa li għadda huwa ġie rilaxxat mill-isptar Mater Dei u ritorna f'daru. Persuna qrib Melvin Toma li tkellmet mal-Gazzetta l-Orizzont qalet li huwa beda jitkellem ftit, imma żgur mhux f'qagħda li jxed fit-tul kif kienet jagħmel waqt il-kumpilazzjoni tan-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kien fil-21 ta' Lulju li għadda li Toma iddaħħal l-isptar wara li nstab fadira demm fil-kamra tas-sodda ta' daru b'sikkina f'idu u b'feriti fonqu fil-kustilji. Bil-mod kif seta' dakinhar kien qal lill-Ispettur Tarno li l-feriti jagħmilhom hu stess fuq innifsu u dan stqarru wkoll fil-preżenza tal-paramediċi. Huwa kien għamel xi ġranet fit-taqsima tal-kura intensiva iżda mbagħad ġie trasferit fis-sala tal-jenti fl-Isptar Mater Dei. Jum qabel ġie rilaxxat mill-isptar ġie rrappurtat li reġa' beda jitkellem. Quddiem il-Maġistrat Astrid May Grima li żaritu l-isptar Melvin Toma kiteb nota li turi wkoll li weġġa' lilu nnifsu. Toma kiteb ukoll qed jitqubija. Frażi li tista' tiġi interpretata għal dak li qed iħoss Toma dwar ix-xhieda tiegħu. Dan filwaqt li kiteb li Jorgen Fenech ġabu f'dan kollu.